B'investiment ta' madwar 100,000 euro saru xogħlijiet ta' riġenerar fit-triq in-neolitiċi fir-Rabat Għawdex li għal bosta snin kienet triq bit-torba u tħallit fi stat diżastruż. Il-perri tal-proġett Sean Micallef spjega li filwaqt li saru x-xogħlijiet fl-istess ħin ġie żgurat li l-fdalijiet ta' arkeoloġija li nstabu taħt din it-triq jiġu preservati. Illum qed jingħata wiċċ ġdid lil din it-triq, triq li għal diversi snin kienet fi stat ħażin ħafna. Wara ħafna konsultazzjonijiet mal-SCH, aħna wasalna sabiex għamilna x-xogħlijiet f'din l-istess triq, preservajna il-wirt arkeoloġiku li jista' jkun hawn taħt din l-istess triq. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri spjega kif kien hemm ħidma sabiex tinstab soluzzjoni u titranġa din it-triq mingħajr ma ssir l-ebda ħsara fuq dak li jista' jkun hemm mirdum. Dan kollu sabiex titjib il-kwalità tal-ħajja tar-residenti f'din it-triq. Triq li żgur ir-residenti ta' hawnhekk ser ikunu qegħdin japprezzaw minħabba li għaddew l-aħħar 30 sena propju mingħajr triq asfaltata. U għaldaqstant se nkunu nħarsu dejjem aktar il qudiem sabiex inkomplu ninvestu anke fit-toroq residenzjali sabiex jitgawdew fl-aħħar mill-aħħar mir-residenti tal-madwar. Il-Ministru Camilleri fakkar li l-aġenda infrastrutturali għal gżira ta' Tlitoljiet qed tiġi implementata b'suċċess u f'sena sar rekord ta' aktar minn 52,000 metru kwadru ta' tarmak madwar Għawdex kollu.